Fil-ġibjun navali f'Ħalluqa ġie varat ktieb dwar l-istorja tal-ilma bit-titlu 8000 Years of Water. Dan il-ktieb jinkludi l-istorja tal-ilma f'pajjiżna mill-preistorja sal-lum il-ġurnata u jitfa' dawl fuq dak li għamlu missirijietna fil-qasam tal-immaniġġjar tal-ilma. One News tkellem mal-editur ta' din il-pubblikazzjoni Stephen Zarafa li spjega li huwa maqsum f'16 il-kapitlu li inkorpora epoki differenti fl-istorja ta' pajjiżna. Hemm ukoll kapitli interessanti ħafna pereżempju l-ilma fuq l-ilsien Malti, pereżempju l-kliem għajn, pereżempju. U hemm ukoll kapitlu fuq l-istorja ta' dranaġġ f'Malta, l-istorja tal-New Water. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karċilja qal li dan il-ktieb huwa vetrina tal-istorja tal-ilma f'pajjiżna. Vetrina tax-xogħlijiet kollha li twettqu minn missirijietna sal-ħaddiema tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma llum il-ġurnata. Ovvjament il-żminijiet inbidlu u llum il-ġurnata apparti nipproduċu l-ilma, llum il-ġurnata qed niżguraw li nipproduċu l-ilma bl-inqas mod ta' enerġija effiċjenti. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mill-qasam tal-ilma Miljam Dalli li qalet li l-ilma huwa riżorsa importanti f'pajjiżna hija tkellmet dwar il-viżjoni tal-Gvern f'dan il-qasam. Li nkomplu nsaħħu l-infrastruttura tal-ilma biex ikollna ilma ta' kwalità li jasal għand in-nies, li nkomplu nsaħħu d-distribuzzjoni u anki l-produzzjoni tal-ilma u fl-istess ħin naraw li nkunu innovattivi fil-proċessi tagħna. L-istess kif qegħdin nagħmlu bħalissa permezz ta' New Water fejn inti l-ilma ta' drenaġġ qiegħed jiġi imsoffi biex mbagħad ikun jista' jasal għand il-bdiewa tagħna. Il-ktieb 8000 Years of Water se jkun qalbeħ mill-ħwienet ewlenin tal-kotba u l-flus se jmorru għal Community Chest Fund.